ara kemm tkun ġofija il-ħaġa, kemm tkun vera ġo bubble għalik. Illi jiena kważi insejt jew ta' parsi ma realizzajtx li inqas nista' nipprova tfal jekk inti ma jkollokx period. Hija ħaġa naturali. U meta kont mort għand l-ewwel gajni li kont mort kien qalli minti m'għandekx ovulation, ovvjax m'għandekx period, jien dak il-ħin għajt niċċassa lejh għax għalli xi ħaġa li deep down kont naf, imma li jgħidilek bniedem għal rovja kemm ħajġu ksibijiet, mela jien għażik ta' figer. Għalfejn mort għand tat-tabib ġifieri inti? Għax ma sajġ inqabad pregnant, ovvja. Imma kont taf se jgħidlek? Kont naf imma rrid nismagħha minn xi ħadd professjonali, jiena ħsibt li forsi ħamur jgħidlu jissaħu dawk. Taf kif u mbagħad pereżempju ġik il-period. Kienet ħafna iktar diffiċli minn hekk u kelli post-il ovaries, ġifieri dik hija xi ħaġa li hija komuni, speċjalment meta pereżempju dik samta fuq social media realizzajt kemm kienet komuni kemm ma kontx waħdi, dik ukoll hija xi ħaġa li vera nara pożittiva li ma tħossokx waħdek. Però kienet ħafna iktar komplikata minn hekk għaliex blood test wara blood test ħadd ma jista' jsib li xejn. M'għandekx problemi intu jiena għandi ta' żgur għandi problemi għax ma kolli tfal għax m'għandix period pereżempju kienet a very long process. U during this long process ma xadda minn moħħok il-moment li qallek isma' inti ma jistax kollok tfal għax għandek il-period. U inti lejn qatt ma qtajt qalbi, ġifieri jiena ħadd ovvjament hemm different waves, ġifieri hemm IVF, hemm ħafna thank you. Hemm ħafna fertility treatment li inti tista' tieħu, ġifieri jiena bniedma li ma naqtax qalbi, jien ħansir Dik kienet dak l-uffiċċju dak il-ħsieb. Le, jiena ħriġ minn dak l-uffiċċju b'qalbi maqsuma bil-ħsieb illi jiena r-raġel tiegħi qatt ma nista' naħ missier. Ħabba fija. Dik kienet l-iktar. Għax ħassejt, inti meta tkun qed tagħmel xi ħażin għalek innifsek. Jew you're malnutrition, dwar tagħmel xi ħaġa innifsek inti tħoss. Imma mhux dejjem taċċetta. Naħseb li inti taċċetta li qed tagħmel anke meta jkollok, pereżempju jiena niġi minn familja illi we're very prone to depression u anxiety u rajt ħafna nies li huma close tiegħi li jkunu vulnerabbli ħafna nibda ngħid ma kif qed taħseb hekk fuq għan-nifisha pereżempju bad by time I realize li mhux għax iridu huma. Hija diffiċli biex intaċċetta jkollok problema u tħossok qed tiġġennen. U jiena ħassejt qed niġġennen. Ħassejt illi ma kontx naf kif noħroġ minnha inti għadek bleeding disorder. Mela il-focus tiegħi huwa biex jien ikolli tfal, imma biex ikolli ġifieri biex ikolli l-period neħxin, min għadni bleeding. Hemm ħafna affarijiet illi dak iż-żmien kienu wis overwhelming għalija plus li tinsix jiena bniedma li mal-familja tiegħi jiena strong ħafna. Ġifirina rari, sorry ma spittixxu. Rari jisimgħuni li ħanaqta qalbi fuq xi ħaġa, jorawni breaking down, jew nibki, jew so jiena dejjem xtaqt li nibqa' strong li probabbilment wara li ħriġ tant it-tabib l-ommi għattalha kollox sewta sa nerġa' niltaqa' miegħu u mbagħad naraw, so dejjem żammejt kollox ġo fija. U mbagħad niftakar kont mort għand psikjatra u kont qed ngħidlu għalli int għandek wisq guilt feeling ġo fik. Għalli tibda tara, tħares li l-futur, għalli tinsa dak li ġara, għalli tipprova tħoblek innifsek iktar biex inti tfejqlek innifsek, għalli there's no going back now. Għalli you can always learn from it as it goes, għalli jabda fik innifsek kemm kont mortu kollax. Kemm il-darba ħatmur għanti tabib u jgħidlek m'għandek xejn. Isek bla ma trid taqta' qalbek. Taqta' qalbek tests m'għandek xejn, taqta' qalbek. Imma raj f'moħħi, thank God, ma kelli xejn, taqta' qalbek. Umbad bazzikament kont mort għand gajni ieħor, ma fx nsemmi hawnhekk. Min triti. Mr. Mark Formosa. U tant kemm ħadni b'kalmezza dan ir-raġel qisni l-oħrajn li qalu li xeba affarijiet isni nsejthom. U ġifieri mort tant hormone specialist, tant ħafna nies. Poġini fuq il-mejda għalli don't worry ta' għalli we'll try. Għalli what we fail, we'll try again. U f'moħħi għat l-allu minn dar-raġel. Wieħed hekk li vera ta' nifidi li ħaniprovaw if we fail, we try with something else. U insomma, u long story short, very long story short, irnexxielu. Mela, tlaqna?